L-iktar importanti f'ħajtek hi li tgħix bl-aħjar mod u bl-isbaħ mod il-vokazzjoni tiegħek tkun xi tkun. Kliem l-Isqof Awżiljarju elett Monsinjur Joe Gallia Kurmi f'intervista li saret mill-ġurnalist u editur Joe Kassar fil-gazzetta Il-Mument fejn l-Isqof Awżiljarju elett qal li se jkun qed jgħin lill-Arċisqof biex jagħti servizz lill-oħrajn. Dwar l-attendenza l-quddies tal-Ħadd, ċensiment wara ieħor qed jindika tnaqqis fl-attendenza tal-quddies tal-Ħadd u dan qed jindika li aktar nies qed jinqatgħu mill-Knisja. Imma mistoqsi dwar dan, Joe Gallia Kurmi qal li dan ma jaqtalux qalbu, waqt li rrimarka li jsiru diversi inizjattivi biex jinkoraġġixxu lin-nies biex imorru l-quddiesa b'mod frekwenti. Monsinjur Gallia Kurmi pożittiv ukoll dwar il-vokazzjonijiet fejn qal li meta kkomparat ma' żminijiet passati, il-vokazzjoni għal saċerdot naqset ħafna, imma meta kkomparat ma' pajjiżi oħra, pajjiżna mhuwiex qiegħed f'pożizzjoni ħażina ħafna. Ma setax jonqos ukoll li dun Joe Gallia Kurmi jitkellem ukoll dwar il-festi hekk kif jirranka l-istaġun tal-festi. L-Isqof Awżiljarju elett qal li l-festi għandhom ħafna tajjeb hekk kif ikun hemm sens ta' għaqda. Madankollu qal li dak li hu negattiv u li jkun hemm xi elementi li jifirdu, eżempju b'marċi li flok biex jiċċelebraw jintużaw biex in-nies jinsulentaw lil xulxin. Il-konsagrazzjoni ta' Monsinjur Joe Gallia Kurmi bħala Isqof Awżiljarju se ssir nhar l-4 ta' Awwissu li ġej u l-intervista sħiħa tista' tinqara fuq il-gazzetta Il-Mument.